L-ewwel nixtieq nirringrazzja lil kull min qiegħed hawn u li sab il-ħin biex nagħtu l-awgurju ta' miliet ħini u sena ġdida mimlija lil xulxin. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-kor li qed janima din il-laqgħa ta' bejnietna. Is-sena ddeċidejt li inqassam il-verżjoni bil-Malti ta' dokument sabiħ li nieda il-Papa Franġisku fuq it-tifsira u l-valur tal-presepju. Admirabile Sinium. Jekk inti taqra l-ewwel kliem bil-Malti, ittraduċewhom hekk is-sinjal tal-aġeb tal-presepju. Maħna meta ngħidu l-aġeb tal-presepju niftakru wkoll f'personaġġ tal-presepju. L-aġeb tal-presepju huwa dak il-personaġġ li quddiem ix-xena tal-ar ta' Betlem jistaġeb. U dan l-aġeb tiegħu, din l-ammirazzjoni tiegħu ġej għaliex jifhem it-tifsira profonda ta' dak li qed jara. Li ben ta' Alla sar bniedem. Ommu fi sqietu lil din it-tifel, din it-tarbija fi sqieta u meddida f'maxtura. Il-maxtura u l-post fejn il-bdiewa u r-rajja jpoġġu it-tiben biex minnu imaxtru jiklu l-annimali. U f'dan il-post aħna nħarsu u naraw mhux biss it-tiben, naraw il-ħobż ħaj li niżel mis-sema. Kelma li jgħidha Ġesu stess. Milux l-isqof Mario Grek ippubblika meditazzjoni sabiħa fuq din il-maxtura u jgħid il-maxtura hija l-post fejn Alla jiltaqa' mad-dnubiet tagħna. Għaliex il-kundanna tal-bniedem li jinħakem minn nassa ta' dnub hija li jkoll il-ħaxix tal-art. U Alla jinżel f'din il-miżerja tagħna, ma jiddejjaqx. Isejjaħ lilu nnifsu Allamana. Allamana anke meta aħna għandna bżonn tassew ninħelsu minn dak il-ħażen li nkunu bnejna madwarna. Il-messaġġ tal-miliet huwa dejjem messaġġ attwali u attwali wkoll din is-sena. Għaliex din is-sena wkoll aħna għandna bżonn ta' Salvatur vera u għandna bżonn li nħossu lil Alla u amana. Inneħħu naqra l-icing miċ-ċelebrazzjoni tal-miliet u mmorru għal messaġġ profond li jekk aħna nibnu darna mingħajr Alla se tiġġarrab, se nibnu fuq ir-ramel. Jekk irridu nagħtu tama lil xulxin, hemm bżonn nagħmlu proponiment quddiem il-maxtura ta' Ġesu Bambin li nibnu fuq il-blata samma tal-liġi tal-Alla. Ibda mill-kmandamenti u nkomplu fil-messaġġ qawwi ta' Ġesu ħobb il-ladu tiegħek, kelma jibsa, kelma diffiċli. Ħobb il-lajrek bħalek innifsek. M'hemmx imħabba akbar minn di li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Dan hija l-blata li fuq hemm bżonn nibnu id-dar komuni tagħna. U għalhekk bħala soċjetà hemm bżonn nirrealizzaw fejn bnejna fuq ir-ramel, m'hemmx għalfejn noqogħdu nistennew li jġarraf kollox, u nibnu fuq il-blata samma tar-rispett u l-imħabba lejn xulxin, tal-integrità u tal-onestà. U din il-ħaġa ma tibdix mill-proxmu, għax faċli li ponta sabajja lil ħadd ieħor tibda minni. Kull wieħed waħda minna irridu nieħdu
din l-okkażjoni biex nażlu t-tajjeb u nwarbu l-ħażin. Għandna bżonn nuħaġ kbir ta' verità u ta' ġustizzja, imma daqshekk tant ieħor għandna bżonn għaġġ għall-imħabba, għar-rispett lejn xulxin. Il-kelma ta' verità ma tistax tkun kelma ta' mibeda. Il-kelma ta' ġustizzja ma tistax tkun kelma ta' vendikazzjoni. Il-verità u l-ġustizzja jimxu fl-imkien meta hemm ir-rispett u l-imħabba lejn xulxin. Dan huwa l-awgurju li nixtieq nagħmel lil kulħadd u b'mod speċjali permezz tal-midja li hawn preżenti u li nirringrazzjahom anke lill poplu għażiż tagħna. Inwaslilkom ukoll it-tislima u xewqat sbieħ ta' l-Arċisqof Emeritu Monsinjur Pawlu Cremona li jinsab indispost kif ukoll tal-Isqof Joe li mhux indispost qiegħed hawn. Jiena nixtieq ukoll nirringrazzjah l-Isqof Joe tal-għajnuna li jagħtini tal-fatt li qed jobdil il-Papa u flimkien nagħtu ħajjitna għall poplu Malti. Kemm hemm bżonn li aħna nitalmu mill-imgħallem tagħna li mhux biss ma ddejjaqx isir wieħed minna, imma li hawn lil-lejl qame babata neħħa l-mantar, tħażżem bil-fardal tal-qadi u ħasel riġlejn id-dixxipli. U għalilna jien il-mulej u l-imgħallem rajtu x'għamilt. Għamlu hekk ukoll lil xulxin. Jalla dan l-ispirtu konkret ikun l-ispirtu wkoll tal-miliet. Dan il-post se jilqa' mijiet ta' nies fil-jum tal-miliet, nixtieq nirringrazzja wkoll lil Caritas ta' din l-inizjattiva li titkompli wkoll din is-sena. Il-Knisja Maltija ikollha dritt titkellem meta tgħix dak li tgħallem. U jtolbu għalina lilna l-isfijiet u nimpenjaw ruħna għal ninsara qabel niftħu għal ħalqna. Neżaminaw lil nfusna u ngħidu jien il-kelma tal-imgħallem li se nippriedka qiegħed ngħixha jekk jiena niskopri li qed nipprova ngħixha, il-miliet ma jkunx ġie għal xejn. Mill-qalb fisem anke l-Knisja f'Malta nawguralkom miliet ħini u sena ġdida mimlija ris. Grazzi.